Il-General Workers Union edha tfakkar il-75 sena mit-twaqqif tagħha. F'kungress li ġie organizzat għal dan l-anniversarju, il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar il-ħidma tal-General Workers Union u l-kisbiet li għamlet sulhom l-aħħar snin għall-interess tal-ħaddiema. Il-Prim Ministru deskriva lill-unions bħala l-essenza ta' dialogu soċjali. Saħaq li għandna ninkoraġġixxu aktar ħaddiema jidħlu membri ta' trade unions u naraw li jitneħħa l-ostaklu ta' ħaddiema li jiġu mbeżża milli jsieħbu f'unions. Ġimagħtejn il-bogħod mill-budget tas-sena d-dieħla, il-Gvern se jħabbar iktar miżuri biex ikun miġġieled il-faqar biex f'Malta l-ebda familja fejn hemm tfal żgħar ma tkun fil-faqar. In-nota kif dawk imċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi naqsu minn 20,000 fl-2012 issa niżel għal 8,000 persuna matul is-sena li għaddiet. Qal ukoll li l-paga minima se terġa' tiżdied b'mod regolari u l-pensjonanti se jerġgħu jibbenefikaw minn żieda fil-pensjoni. Dwar is-suq tal-kera, Dr. Muscat qal li dan huwa sfida fih innifsu minkejja li 80% tal-Maltin huma sidin ta' djarhom. Madankollu stqar li l-Gvern anki bir-riforma fil-liġi tal-kera se jkun qed jipproteġi lil min jikri u lil min m'għandux fejn jgħix. Il-Kungress kien indirizzat ukoll mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li qal li l-ħaddiema jrid ikollhom aktar ħin liberu mal-familja tagħhom. Il-Prim Ministru qal jaqbel mal-kap tal-Oppożizzjoni u għalhekk il-Partit Laburista fil-Gvern reġa' beda jagħti l-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa lill-ħaddiema. Dwar il-qasam tax-xogħol, il-Prim Ministru qal li 7 snin ilu l-isfida kienet li kellna nies iridu jaħdmu iżda ma jsibux impjieg. Qal li issa l-folja nqalbet u ninsabu f'sitwazzjoni fejn m'hawnx biżżejjed ħaddiema x-xogħol li hawn f'pajjiżna u din hija problema tal-ġid. Dan kollu juri li l-pjan tal-Gvern qed jirnexxi hekk fin-numru ta' nies jaħdmu f'Malta huma ogħla mill-medja Ewropea. Għalhekk Malta hija l-aqwa fl-Ewropa. Il-Prim Ministru Muscat qal li fl-ekonomija l-unika soluzzjoni li wieħed ma jibżax mill-isfidi u jkun ippreparat. Irrefera wkoll għall-isfida tal-ħaddiema barranin, sfida pożittiva skont il-Prim Ministru li qal li l-ħaddiema jridu jkunu l-kol maqudin. Dr. Muscat qal li triq il-qudiem hija dik tal-immaniġġjar, l-integrazzjoni u l-naħdmu kollha flimkien. Qal ukoll li pajjiżna jrid isir ċentru kosmopolitan fid-dinja fejn jitħaddan il-valur tal-integrazzjoni u fejn ħadd ma jħossu meddet minħabba nuqqas ta' sigurtà.